Il-Gazzetta Malta Today żvelat kif permezz ta' deċiżjonijiet meħuda mill-gvernijiet nazzjonalisti fl-1988 u fl-2006 il-valur tal-art li fuqha kien mibni r-restorant Mare d'Oro fil-Bajja tal-Fekruna fix-Xemxija sploda. Il-valur tal-art żdied b'mod sostanzjali għaliex il-Gvern Nazzjonalista injora l-parir tal-MEPA u approva l-possibilità li fuq il-Bajja tal-Fekruna isir żvilupp ta' vilel u appartamenti lussużi. Iżda l-istess gvern, ftit jiem qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, iddeċida li l-art in kwistjoni ma kellix tifforma parti mid-żona tal-iżvilupp. Fi kliem id-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi, ir-restorant Mare d'Oro kien qed ikerraħ l-ambjent u għalhekk il-gvern kellu jieħu d-deċiżjoni li jieħu l-artu jikkumpensa lil sida Raymond Vella. Dan kollu ġara f'4 ijiem qabel l-elezzjoni ġenerali illi għaddiet. Il-kumpens li Vella ingħata kien fil-forma ta' art li hija 4 darbit akbar minn dik li kellu fix-Xemxija. Art li tiswa aktar minn 4 miljun euro. L-editur tal-Gazzetta Malta Today Xavier Balzan jgħid li m'hemmx ġustifikazzjoni għal dak li sar. Il-politiċi jibqgħu jiddefendu dak li huwa indefensibbli u ovvjament min ikun igwadanja dal-mod ma jiġilu xejn. Balzan isostni li f'dan il-każ li seħ qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet ma kienx hemm koinċidenzi. Li qed ngħidu li dawn l-affarijiet mhumiex koinċidenza, dawk l-affarijiet li ġraw qabel l-elezzjoni u jsiru qabel l-elezzjoni ħafna drabi jkunu affarijiet miftehom. Balzan jgħid ukoll. Meta jsiru l-affarijiet jumejn 3 ijiem qabel ikun hemm lok għal abbuż u naħseb dal-każ jiena naħseb li kulħadd għandu dritt jaħseb li sar abbuż. Raymond Vella rċieva fil-pront il-kumpens imwiet, għal kuntrarju ta' eluf ta' Maltin u Awċin illi bejniethom kellhom jieħdu 80 miljun euro mingħand il-gvern f'kumpens għall-esproprjazzjoni.